L-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti ħarġet manifest elettorali għall-attenzjoni tal-membri parlamentari Ewropej prospettivi li qed jikkontestaw l-elezzjoni tal-25 ta' Mejju. Il-proposti huma pjattaforma komuni tal-Age Platform Europe, federazzjoni ta' aġenziji nazzjonali li rappreżentaw l-anzjani u l-pensjonanti fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. F'dan il-manifest l-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti qed tħeġġeġ biex tittieħed azzjoni dwar dawn il-punti ewlenin li jsaħħu drittijiet tal-persuni anzjani billi tkun miġġielda diskriminazzjoni fuq bażi tal-età. Jiġi assigurat li nħolqu swieq inklusivi fid-dinja tax-xogħol. Jiġi assigurat dħul adekwat minn pensjonijiet u kumpens ieħor marbut mal-anzjanità kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Jitħares id-dritt li persuna tgħix u tixjih b'dinjità permezz ta' servizzi ta' saħħa u ta' kura fit-tul li jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Li tiġi assigurata ħajja sana u li jiġu promossi l-benesseri f'kull età. Aċċess universali għal provvisti u servizzi li jkunu jinkludu l-anzjani f'soċjetà li qed issir dejjem aktar diġitalizzata u tingħata seta' liċ-ċittadini anzjani li jissieħbu fil-ħajja soċjali u demokratika. L-Għaqda qed tħeġġeġ lill-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex jinsistu mal-Unjoni Ewropea biex tappoġġja l-Istati membri fit-tfassil ta' strateġiji nazzjonali dwar l-anzjanità billi jinvolvu b'mod attiv lil persuni anzjani u lill-laqdiet tagħhom.